Brillanti Singer. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Sitwazzjoni surreali l-ġimgħa filgħodu fl-awla 22 tal-qorti meta t-tentattivi kollha li saru biex isir kuntatt mal-espert ewlieni fl-inkjesta tal-isptarijiet Jeremy Harbinson bilan li jixhed virtwalment fallew kollha. Dan wara li kien l-istess Harbinson li talab biex fis-seduta tal-ġimgħa jixhed b'mod virtwali minflok jiġi Malta, talba li ntlaqat mill-qorti. Madankollu minkejja t-tentattivi kollha li saru li involvew nies differenti u ħin konsiderevoli, Harbinson baqa' ma tfaċċax. L-imħallef Edwina Klima li kienet qed tippresidi l-proċeduri deplorat l-aġir bl-avukati difensuri jistaqsu jekk l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jew il-Pulizija kellhom x'mod kif isir kuntatt ma' Harbinson. L-Avukat Francesco Refalo mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali iżda wieġeb li huma qatt ma tkellmu mal-esperti b'indikazzjoni li kollox kien fidejn il-Maġistrat Gabriella Vella li mexxiet l-inkjesta. Hawn kien suġġerit li Sam Sitlington, esperti ieħor Irlandiż li kienet jistenna biex jixhed b'mod virtwali jagħmel kuntattu ma' Harbinson, iżda baqa' ma ġara xejn xorta waħda. Il-kumpanija ta' Harbinson tħallset 11 miljun euro għar-rapport tal-inkjesta li damet għaddejja 5 snin u li ġiet ippubblikata fil-bidu tal-kampanja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Ġunju li għadda. Wara tħallas Harbinson xogħol għall-kumpanija tiegħu. Fil-bidu tas-seduta l-ġimgħa filgħodu, l-avukat Edward Gatt saħaq li f'każ daqstant sensittiv l-esperti għandhom ikunu fiżikament fl-awla b'kif jagħmel kulħadd. L-avukat Stephen Tonnellow qal li Harbinson qed jgħid li għandu problemi personali meta kienu li ħoloq problemi personali lil ħafna persuni u issa ma jridx jiġi jixhed. Avukat ieħor difensur Dr. Vincent Gallia irrimarka li l-esperti talbu li jitħallsu anke meta kienu jkunu fuq l-ajruplan jivvjaġġaw, iżda issa ma jridux jersqu lejn Malta biex jixhdu. Dr. Gianella De Marco qalet li kieku hi kienet waħda mill-esperti kienet tieħu gost meta tintelab mill-qorti biex tispjega xogħla u mhux taħrab kif qed jagħmlu tal-esperti. Sattant li mħallef Edwina Grima qalet li d-deċiżjoni biex l-esperti jiġdu virtwalment bl-ebda mod ma tfisser li qed iċċaħħad lill-akkużati mid-dritt tagħhom li jkontestaw l-ammissibilità u l-kompetenza tal-esperti barranin fil-forum kompetenti. Qabel sar it-tentattiv biex Harbinson kun jista' jixhed virtwalment, tela jagħti x-xhieda tiegħu Superintendent Hugh Bercini fejn għall-mistoqsijiet ta' Dr. De Marco dwar jekk l-akkużati qatt ġew investigati dwar x'daħal fil-kontijiet bankarji tagħhom, tenna li huma ħarġu l-akkużi fuq il-bażi ta' dak li kien hemm fl-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella u ma saru l-ebda verifiki ulterjuri. U dan għax il-Pulizija fl-ebda ħin ma kellha aċċess għax kien qed jiġri fl-inkjesta. Il-każ ikompli.